Sinjuri lejla it-tajba mill-qala u grazzi tal-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. Inselmilkom u nilqakom propju għal attività politika oħra bis-sem tal-Prim Ministru Robert Abela fi sfond ta' kampanja elettorali li se twassalna l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej blajta saħħa lil Martin u kif xira il-lejl anke kif jgħid il-Prim Ministru saħħa lil Lawċin. Inselmu wkoll lil daw kollha li qed isegwuna permezz tal-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Wara li dalgħodu f'Malta u l-lejla fawdex il-Prim Ministru ippreżenta b'mod uffiċjali l-kandidati kollha tal-kunsilli lokali madwar Malta u għawdex biex jiraq l-lejla inselmu l-kandidati timijiet tal-Partit Laburista fit-tliet lokalitajiet Awċin, dawk tal-Qala, ta' Insielem u tal-Fontana Għawdex. It-tim tal-Qala huwa magħmul minn Sindku Paul Buttigieg. René Abela, Noel Mizzi u Mario Portelli. Il-tim Laburista tal-lokalità tal-Fontana huwa magħmul minn Carmelo Mikallef, Horace Mikallef, George Merċi u Joseph Paul Merċi għalu kol ħerġin f'dina lokalità ma setewx jinaqdu magħna l-lejla. Għajnsilem it-tim Laburista l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali huwa magħmul minn Larry Buttigieg. Marlene Muscat, Darren Portelli u Silvano Spiteri. Issa nistieden l-ewwel kelliem sabiex jindirizza din l-attività tal-lejla minn Għawdex il-Ministru Chris Bonnet. Grazzi, Ħuti, Laburisti, grazzi Ħuti tal-Qala. U ngħidilkom Ħuti għax għandi għalfej, probabbilment ħadd minnkom ma jafa di, imma jiena parti minn demmi huwa mill-Qala. In-nanna tiegħi mill-Qala, ommi magħrufin bħala taċċafet, u niftakarni tifel żgħir xkejken jiena kont imur nara l-bużnanna fl-orfa tagħha fejn il-bust ta' Anton Buttigieg li kien jiġi il-prim kuġin tal-bużnanna tiegħi. Allura inħossni parti minnkom ukoll illejla. U la jista konfermajna li jien mill-Qala u ġej mill-isport. Ma nistax ma ngħidx proset li Saints tal-li rebħu il-GFA Cup ftit ġimgħat ilu. Għamiltu host f'dal aħħar xahar. Però l-Qala mhux fil-futbol biss għamlet host. Il-Qala għamlet host għax hekk hawn raħal f'pajjiżna li wara lil kulħadd x'jiġifieri twettaq politika favur il-familji, favur l-ispazji miftuħa, politika favur l-ambjent, dak huwa ir-raħal tal-Qala. Fejnu Pawlu? Pawl. Pawlu, grazzi u grazzi tal-li tajtu lezzjoni lil kulħadd ta' x'jiġifieri ikollok l-irwiefen kontrik, li kollok il-bsaten fil-roti, li tiġi attakkat bil-politika ta' il-qalbu tal-inkejja u tirrispondi bil-konvinzjoni, bil-determinazzjoni, bl-imħabba lejn art welidek u li bqajtu sodja l-aktar minn 20 sena fit-twemmin ta'kom sabiex wassaltu għal-rebħa li permezz tagħha Hondo ir-Rummin ġo Jelmus biex Għawdex iżda ta' Malta wkoll baqa' fidej il-Qalin u l-Awċin. Proset l-aħwa. U l-grazzi maħniex qed intuwulkom biss bil-kliem iżda bil-fatti wkoll meta minnaw u ftit ieħor il-liġi ta' pajjiżna
ser tiddikjara b'mod ċar li ħondoq ir-rummin m'għandu jintmess qatt mill-ebda żvilupp u qatt minn ebda spekulazzjoni. Għaliex il-politika li qed titwettaq f'dan ir-raħal hija politika tan-nies. Politika li ma ssirx għall-interess personali ta' dak jew tal-ieħor, iżda politika tal-komunità. Il-komunità li hija mibnija fuq l-għaqda, fuq l-imħabba u fuq is-sosten lejn xulxin. Huwa xieraq illi qegħdin hawn nitkellmu fuq dan is-suġġett għax qegħdin ngħixu kampanji elettorali li kif qed taraw bajnejkom stess ċertu forzi f'pajjiżna minflok qegħdin jiffokaw fuq kif għandu jsir u jitkattar il-ġid għalikom, għall-familji tagħkom u għall-pajjiż sabiħ li ngħixu fih, qed jaraw kif ser ikkissru dak li bnejna flimkien fl-aħħar 11-il sena. U din il-ġimgħa lill-Prim Ministru staqsuh minhu l-establishment. Jiena minn rajt meta rajt minn beda jsaqsih, ġitni dik il-frażi bil-Malti tafuha intom ukoll. Il-min tafu issaqsix għalih. Però mistoqsija hija tajba. Mistoqsija hija tajba minhu l-establishment u jiena provajt nara kif ħa nirrispondi għadi. L-establishment mhijiex xi għaqda uffiċjali li għandha numru ta' reġistrazzjoni mal-kummissarju tal-volontarjat jew għandha xi kumitat illi jiltaqa' jew jerma' xi pavaljuni jew jdoq xi banda. L-establishment f'dan il-pajjiż dejjem ħadem fiskiet minn wara l-kwinti, fid-del, fid-dlam, bħal pereżempju taħt xi pont, San Ġiljan. L-establishment m'għandux mexxej, mhuwiex partit, iżda kif narah jien ħbieb huwa ħsieb. Bl-Ingliż ngħidulu mindset. Ħsieb li mmatura fuq medda ta' snin twal. Fil-moħħ ta' persuni li storikament ġejjin minn background soċjali, privileġġjat, li għal ħafna snin id-dominju tagħhom fuq in-negozju, fuq il-ġid, fuq il-professjonijiet, fuq l-qrati u iva fuq il-Knisja ukoll kien assolut u ikkontestat minn ħadd. Ħsieb li għadu jeżisti sal-lum, ħbib tiegħi. Il-ħsieb ta' dak li għalih il-ħaddiem qiegħed hemm biss biex jagħmlu aktar sinjur. Ta' dak li għalih il-ħaddiem għandu jbati u m'għandu qatt jitla' tarat soċjali. Ta' dak li għalih u li til-ħaddiema m'għandhomx dritt jingħataw lodda biex jirnexxu. Ta' dak li għalih it-tfal tal-ħaddiema qatt m'għandhom ikunu f'pożizzjoni li jmexxu lil dan il-pajjiż. Ta' dak illi għalih meta l-poplu jarmi dan il-ħsieb u jfettillu jażel l-tfal tal-ħaddiema biex imexxi lil dan il-pajjiż jaħdem kontra l-ħaddiem, jaħdem kontra l-poplu u jaħdem kontra pajjiżu bla mistħija ta' xejn. Il-ħsieb ta' dak li għalih the ends justify the means u meta kellu lil Malta fidu, meta kellu lil Għawdex fidu. Edha li tal-establishment bħalu u għadda romblu minn fuq kulħadd. U l-aħħar li kellu l-pajjiż fidu jen niftakru ta' ħalla pajjiż bifquh bid-dejn, bla investiment u ħalla pajjiż bla xogħol. Fi kliem ieħor kienu kuntenti huma u ġew jitmejlu minna kollha. Dan huwa l-establishment bib tiegħi. Dak li meta jiddispra u jaqta' qalbu bil-poplu jara kif ser juża l-għodda li għandu biex ikisser dak li nkunu bnejna flimkien, dak li nkunu akkwistajna b'ħafna xogħol u b'ħafna tbatija bħala pajjiż. U jitmejjel jekk iwiġġax nies, ikisser karrieri, ikisser il-familji, ikisser xluliet, għax għalihom min mhux parti minnhom ma jimpurtax x'jiġri minnhom. U hawnhekk bib tiegħi wara daħsib kollu ma nistax illum ma nsellimx lill-kollega tagħna Chris Fern. Chris li l-bieraħ ħa deċiżjoni diffiċli ħafna, imma deċiżjoni li ħada biex jipproteġi lil dan il-moviment li ħloqna flimkien minn dan l-establishment. Chris Fern li Alla ħares sema mill-establishment meta kellna l-pandemija għax Alla biss jaf kemm kienu jmutu nies.
Chris li ħadem għal pajjiż, ħadem kompetenza u ħadem b'integrità. U għalhekk ninaqat mal-Prim Ministru fl-appell biex lil Chris nibqgħu nuru fiduċja fih, nibqgħu niddefendu għax min ħadem għal pajjiżna, min ħadem għal uliedna u għal ġenituri tagħna, aħna qatt mhux se nħalluh waħdu. Iva, ħbibti, din mhijiex kampanja elettorali normali u ħankun onest. Qed ngħaddi minn momenti kollha kemm aħna illi nislu fina ċertu dubju, forsi ċertu dieqa, ċertu konfużjoni bħal għax aħna ġenwini. Aħna li dan il-partit inħobbuh u nħobbu l-Malta Għawdex tagħna ċertu affarijiet ma nkunux nistgħu nifhmu għalfejn qegħdin jiġru għax minkejja l-ġid kollu li għamilna tul is-snin irridu naħdmu, irridu nkunu iktar maqudin. Irridu għal darb'oħra nwasslu bħala poplu messaġġ lil dawn in-nies li bejn il-qtieħ il-qalb u t-tama aħna nażlu t-tama. Bejn it-tpattija u l-imħabba aħna nażlu l-imħabba. Bejn ir-ras kbira u l-umiltà aħna nażlu l-umiltà. Bejn is-supervja u x-xogħol aħna nażlu x-xogħol. U bejn l-interess personali u l-interess ta' pajjiżna nażlu dejjem lil pajjiżna. U għalhekk bibti nħossni moħħi mistrieħ indur hawnhekk u nħares lejn sħabi dan it-tim formidabbli li ser jikkontesta fisimna għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew illi ġejjin. Tim umli, tim li jaħdem, tim li jħobb il-Malta, tim li jitla minnhom dejjem ser jażel lil pajjiżna. Għax aħna dejjem hekk irrispondejna għal min provi jaqtalna qalbna. Għax aħna dejjem irrispondejna bix-xogħol. Aħna dejjem irrispondejna bir-riżultati. Irrispondejna bl-iskola tan-Nadur. Irrispondejna bil-berex tar-Rabat u tal-Arb. Irrispondejna bil-waterfront ta' Marsalforn u l-pjazza tal-Munxar. Irrispondejna bil-fast ferry għal Għawdex. U l-lista tibqa' sejra ta' xogħol li għamilna hawnhekk, però ħanibqgħu nirrispondu. U ħanibqgħu nirrispondu hawnhekk biċ-ċentru akwatiku, bi-skola primarja ġdida fir-Rabat, bi-ground tal-futbol hawnhekk ġewwa l-qala stess. U ippermettuli nżid magħha it-triq ġdida f'Jamanta li lestejnielkom fiċ-Ċirkewwa. Proġett tal-qalbi li huwa simbolu ta' kemm kellna infrastruttura ħażina fi żmienhom u li naf kemm diġà qed jagħmel il-ħajja iktar faċli kull min jaqsam bejn Malta u Għawdex. Xogħol li għamilna biex ngħixu ħajja aħjar u xogħol li ser nibqgħu nagħmlu biex inkomplu nikbru bħala poplu wieħed flimkien u maqudin. Għax dejjem ngħidilkom meta konna maqudin dejjem erbaħnilhom bibtiegħi. Dak ifisser meta ngħidu s-saħħa lil Maltin, irridu s-saħħa fil-ħsieb, irridu s-saħħa fid-deċiżjonijiet, irridu s-saħħa fit-twettieq. Għax bis-saħħa jiġi l-ġid u dak huwa li rridu għal pajjiżna huwa dak li aħna rridu għalikom. Perfetti maħniex, qatt ma konna, u meta nibdew ngħidu aħna perfetti dak ikun il-mument illi mbagħad għandkom twarbuna lem. Però sakemm tibqgħu tagħtu l-fiduċja lili lil sħabi taħt it-tmexxija tal-mexxej tagħna u tal-Prim Ministru tagħna Robert Abela li minkejja dak kollu li faċċja baqa' jmexxina l qudiem, baqa' kalm fl-iktar momenti diffiċli, baqa' sod dak li jemmen fih, baqa' jurina li meta nkunu maqudin u naħdu bimħabba lej pajjiżna għal poplu tagħna xejn mhu possibbli xejn. U għalhekk inwedukom u ħanibda nagħlaq. Inwedukom li se nkomplu nismawkom, se nkomplu naħdmu, se nkomplu inwettqu u se nkomplu nagħmluha bimħabba kbira lejn di Malta u Għawdex tagħna. Mela jew fit-8 ta' Ġunju li ġej bibtiegħi
noħorġu biħdarna nivvotaw lil kandidati kollha tal-Partit Laburista kemm fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kif ukoll fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali biex għal darb'oħra nagħtu messaġġ qawwi lil kulħadd li aħna rridu s-saħħa lil Maltin. Għax is-saħħa lil Maltin u s-saħħa lil Lawċin nagħtuha meta nibqgħu maqudin, meta naħdmu għal xulxin, meta ngħinu minnu fil-bżonn u meta verament bil-fatti u mhux bil-kliem inġibu lil Malta għawdex tagħna l-ewwel. Grazzi. Sinjuri, ser nassistu issa diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi għala ta' dil-merħba sabiħa. Niġu l-għala bi kburija, raħal ieħor sabiħ ħafna, raħal ieħor xieda ta' kif dan huwa partit illi jagħti kelma u jżomma. Però huwa raħal ieħor ta' fejn wieħed jista' jara prova ta' meta l-establishment ikun ħadem għalih innifsu kif qal Chris fil-moħbi. U fejn jiġri hekk imma jidħol dan il-partit jieqaf lill-establishment u bl-aktar mod miftuħ u trasparenti ifittex u jsib is-soluzzjonijiet. Idaħħal il-ġustizzja fejn minflok kien hemm inġustizzja. Ħondoq ir-Rumien huwa simbolu ta' dak li qed ngħid. Illum kważi ħadd ma jrid jitkellem fuq Ħondoq, imma mhux se nieqfu infakru kif ħadd ieħor kien bexxaq it-tieqa u bexxaqa sew biex Ħondoq mill-istat sabiħ li hu jkun żviluppat. Aħna kif qal Chris ukoll qed intemmu nissiġillaw proċess li bih nagħtu serħan il-moħħ darba l dejjem illi Ħondoq ma jkun żviluppat. U nagħtu serħan il-moħħ lil kulħadd illi uliedna jibqgħu igawdu l-Ħondoq hekk kif nafuh illum. Anzi, isbaħ u aħjar milli hu llum. Però mbagħad Ħondoq huwa wkoll simbolu ta' dak li nitkellem magħkom dwaru ta' sikwit. Ta' kif meta nkunu maqudin il-kol flimkien iva jirbaħ is-sewwa. Sindku Laburista Pawlu u Kunsill Laburista fuq quddiem-net. Iżda mhux biss. Ma naw wkoll persuni li forsi vera ma naqblux magħhom fuq kollox, imma ġibnihom magħna u qbilna magħhom fuq dil-kawża. Flimkien konna strumentali biex dil-kawża ingħaqadna madwarha u mexxejniha l quddiem. U għalhekk dan l-importanza li naħdmu b'mod kollettiv. Hekk infisser meta ngħid li rridu naħdmu flimkien, irridu nsibu dak li jaqadna flimkien. U hemm ħafna x'jaqqad lil dan il-pajjiż flimkien. U hekk irridu nibqgħu naħdmu, ikunu xi jkunu ċ-ċirkostanzi dejjem miftuħin biex naħdmu ma' kulħadd. Fuq kollox dik tfisser lajta illi nagħtu is-saħħa lil Maltin u mhux se nieqfu u maħniex se nieqfu naturalment fuq Ħondoq biss, se ninvestu fil-lokal hawnhekk fil-qala wkoll. Il-pjazza sabiħa tagħkom se naħdmu biex nagħmluha isbaħ u nkomplu nsebħuha. Bħalma bdejna u nkomplu nagħmlu fi pjazza oħra madwar il-Gżira Awċija. Hekk tejjiba il-kwalità tal-ħajja b'mod konkret tan-nies meta ssebbaħ il-postijiet fejn jiltaqgħu in-nies biex jistrieħu biex jieħdu pjaċir mal-familji tagħhom. Postijiet li niddeskrivihom bħala il-bażi tal-karattru partikolari tal-lokalitajiet tagħna li jagħmlu kull lokal dak li hu li jagħtuh il-karatteristiċi
partikolari tiegħu. Mbagħad dan kollu propju ngħid illi huwa l-punt essenzjali tal-istrateġija li nidejna ftit ta' xhur ilu Għawdex gżira ta' villaġġi. Imma mbagħad l-istrateġija laqqas ma taqaf hemmhekk għaliex li tħares u tieħu ħsieb dak illi diġà hemm huwa nemmen huwa importanti ħafna. Imma importanti daqstant ieħor illi toħloq spazji ġodda, postijiet fejn il-familja tista' tiltaqa' u tirrelassa. U nemmen il-liva, l-Awċin irridu nagħtuhom aktar spazji ħodor u miftuħa. Hekk jixirqilhom l-Awċin. Wara taħsbu li l-qala hija eċċezzjoni. Dak dal-għadni kif tħaddid dwaru huwa l-pjan tagħna għal Għawdex kollu kemm hu. Mela jekk kull wieħed u waħda minnkom fit-8 ta' Ġunju tivvotaw għal kandidati Laburisti, se tkunu qegħdin tivvotaw għal Għawdex gżira ta' villaġġi. Issa ħansaqsikom domanda wkoll. Nsaqsi jiena, jekk se tivvotaw għal kandidati nazzjonalisti, għal xiex se tkunu qegħdin tivvotaw? Il-bieraħ kienu żebbuġ. Il-bieraħ kienu żebbuġ. U kien hemm dak li kien kap qabel, dak li minn għalih huwa l-kap issa, u kien hemm ukoll dak li minn għalih se jsir kap dalwaqt. Imma tliet esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista, imma intom smajtuhom isemmu proposta waħda li hija għalikom ma tarax ħaġa waħda qalu li fit-8 ta' Ġunju irridu li l-mappa tinbidel għal blu ġewwa Għawdex. Smajtuhom min hekk jinteresshom dik il-viżjoni tagħhom li jġibu l-blu kontra l-aħmar. Ara aħna differenti ħafna. Għalina it-8 ta' Ġunju huwa opportunità oħra biex tisilfuna il-fiduċja tagħkom biex naħdmu għalikom għal Għawdex modern u l-Għawdex li jixraq lilkom. Ġonna, skejjel, faċilitajiet sportivi, infrastruttura aqwa. Fosthom proġetti mbagħad illi t-traffiku jaqilgħuh litteralment mill-qalba tal-irħula. Għax insaqsi hawnhekk jiena. X'jiswa l-investiment li qed nippjanaw fil-pjazzett jekk it-traffiku jibqa' lek ikkonċentrat ġewwa fihom. Issa nafu wkoll u hija realtà normali tal-ħajja li kull meta se nbidlu xi ħaġa se jkollok min ma jaqbilx. Se jkollok min jgħidlek illi qegħdin niżviluppaw bla bżonn. U se jkollok min jgħidlek ukoll imma bħalissa mhux sewwa qegħdin mhux kif aħna għaddejjin tajjeb għaliex se tbidlu. Però nemmen illi waqt li qegħdin niddiskutu ma' kulħadd, importanti li nibqgħu niddiskutu ma' kulħadd. It-twemmin tagħna huwa iffukat fuq kif dak illi nagħmlu irid dejjem iwassal għal kwalità ta' ħajja aħjar għan-nies tagħna. U iva, naqbel illi mhux sewwa illi tbiddel mingħajr ma tikkunsidra kollox, imma lanqas imbagħad huwa sewwa illi dejjem tfittex l-iskuża biex ma tbiddel xejn. U dak qatt mhux se jkun it-twemmin ta' dan il-moviment. Aħna gvern tan-nies u se nagħmlu dak illi jaqbel lilkom, dak illi jaqbel lin-nies, dak illi jtejbilkom ħajjitkom. U għalhekk iva se nkomplu nagħmlu proġetti li huma maħsuba biex itejbu il-ħajja tan-nies. U biex nagħmlu dal-proġetti li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies għandna tim qawwi fosthom fil-lokalitajiet. Illum aktar kmieni dalgħodu ftit tal-ħin ilu ppreżentajna il-kandidati Laburisti għall kunsilli lokali dalgħodu f'Taqali u aktar kmieni ġewwa Ħondoq. 381 persuna li lajta is-saħħa lil Maltin se jdawruha f'realtà. Grazzi mbagħad, grazzi għall pjan li twieled u huwa mibni fuq l-aspirazzjonijiet tagħkom. 8 prinċipji ċari fih. Ambjent fejn ngħixu aħjar,
lokalitajiet li huma aktar notfa, żvilupp illi huwa sostenibbli, trasport effiċjenti u nadif, soċjetà li taħseb f'kulħadd, anzjanità attiva, komunitajiet aktar siguri, l-identità Awċija u Maltija illi tiġi ċelebrata. Daw huma l-prinċipji illi jiffurmaw il-bażi ta' dan il-pjan tagħna. L-prinċipji li għalihom resqu l-qudiem aktar minn 380 persuna biex ikunu f'qagħda li dak il-prinċipji iwettquhom. Iżda mbagħad biex iwettquhom għandhom bżonn l-għajnuna ta' kull wieħed u waħda minnkom. U meta sewwettquhom dal-proġetti se jissarfu fl-ikbar investiment ambjentali, f'parks, f'ġonna, fi spazji miftuħa ġodda li se jibdlu aktar artijiet pubbliċi fi spazji miftuħa minflok kif setgħu jiġu żviluppati f'bini. Fejn mbagħad jidħol ukoll pakkett ta' inċentivi għal lokalitajiet li huma identifikati fl-istudju għall pjan nazzjonali għal riġenerazzjoni soċjo-ekonomika. U x'irridu nagħmlu iżjed? Irridu niftħu il-parkeġġi ta' aktar skejjel u entitajiet pubbliċi għar-residenti. Irridu niftħu l-iskejjel ukoll wara l-ħin tal-iskola għall-użu tal-komunità, inkluż il-faċilitajiet sportivi li għandna ġo fihom, il-libreriji, is-swali li għandna fl-iskejjel tagħna. Irridu wkoll noħolqu programm kulturali illi dejjem irid ifittex illi jaqqat iżjed il-komunitajiet tagħna. U dawn dal-għadni kif tħaddi dwarhom huma ftit mill-ħafna proposti li jekk terġgħu tisilfuna l-fiduċja tagħkom minn idejat se jsiru kisbiet għall poplu Awċi kollu. Kisbiet illi wettquhom ukoll u ramluhom ukoll realtà bl-appoġġ tal-Kabinett tal-Ministri u grupp parlamentari b'saħħtu illi għandna ħodt minnhom qegħdin hawnhekk, grupp parlamentari li ltqajna dalgħodu fejn mhux biss esprimejna fiduċja assoluta fi Chris Fern li minn hawnhekk insellimlu. Iżda tennejna id-determinazzjoni b'saħħitha li fit-8 ta' Ġunju inġibu l-aqwa riżultat għall-Awċin u għall-Maltin kollha. Riżultat illi ngħid irid jagħti s-saħħa mill-ġdid l-elf proposta tal-Manifest Malta flimkien u għalhekk il-8 ta' Ġunju hija data importanti ħafna. Dakinhar pajjiżna għandu qudiemu għażla fundamentali. U nsaqsijna rridu li f'pajjiżna nibqgħu mexjin u nimxu fuq il-prinċipju tad-demokrazija fejn niġġieldu biex il-poplu sovran jiddeċiedi l-futur tiegħu u lil min għandu jmexxih għax dik ħbib tiegħi hija l-għażla illi għandna quddiem nista' fit-8 ta' Ġunju. U għalhekk dik hija l-mistoqsija, se niġġieldu biex jirbaħ tal-prinċipju jew se nreġgħu l-arloġġ lura u nħallu l-futur tagħna u tagħkom f'idej ħaddieħor. Ħaddieħor li kif qal Chris qabli ma jimpurtax minn dak li tridu intom. Li komdu u jiġi jaqgħu minn kulħadd. Dik hija r-realtà tal-establishment. X'se tkun l-għażla tagħkom? Se tmorru lura jew b'saħħa se tkomplu mixjin flimkien il-qudiem. Tajnihom ċans lilhom ilna ġa 14 ġurnata f'dil kampanja elettorali. Għadhom mank semmew proposta waħda li waħda lejkom minflok wedu gwerra qaddisa kontrikom. Però ħbib tiegħi żommu kalmi. Iżda daqstant ieħor żommu sodi kalmi taqgħux għall provokazzjoni mibqgħu emnu fikom infuskom b'ħafna u ħafna kuraġġ jibqgħu ħobbu lill-Għawdex u Malta tagħna. Il-kisbiet kbar illi ġab dan il-pajjiż fl-aħħar 11 sena kienu kollha
bis-saħħa ta' kull wieħed u waħda minnkom. Għaliex maqudin m'hemm xejn li jista' jwaqqaf il-kisbiet għal dan il-pajjiż. Għawdex u Malta, Għawċin u Maltin il-futur sabiħ flimkien se nibqgħu il-pajjiż tas-suċċessi fejn l-aspirazzjonijiet ma jibqgħux ħolma imma jsiru realtà. Maqudin se nibqgħu nagħtu is-saħħa lil Qalin, is-saħħa lil Għawċin u s-saħħa lil Maltin. Grazzi lilkom ilkoll. Dak il-diskors ġejna fit-tmiem dina l-attività politika lejla fil-qala nfakkarkom fil-Masreli għada fil-pjazza tal-Mosta fl-10 u nofs ta' filgħodu. Insemmilkom u lejla tajba.